F'wieħed miż-żewġ rapporti tal-Awditur Ġenerali dwar kif imxew l-affarijiet fi żmien li Jason Azzopardi kien responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet, saret referenza għal mod kif tmexxew in-negozjati biex il-Gvern akkwista art mingħand l-HSBC fi triq ir-Repubblika l-Belt. L-Awditur Ġenerali wera l-fema li l-identifikazzjoni tal-proprjetajiet ma saritx b'mod trasparenti u enfasizza li kellu jkun hemm proċess iktar miftuħ. L-Awditur Ġenerali innota kif imxew ukoll in-negozjati u qal li dak li sar mill-grupp tan-negozjar kien wieħed difettuż minn aspetti varji bil-Gvern jaqbel li jakkwista l-proprjetajiet fuq bażi tal-ekwale għal €2,360,000. L-Awditur Ġenerali innota kif saħansitra kien hemm nuqqasijiet fid-dokumentazzjoni li juru nuqqas ta' kontabbiltà u trasparenza mistennija fi transazzjonijiet bħal dawn. Saħansitra il-grupp tan-negozjar naqas milli jistabbilixxi l-kundizzjoni vera tal-proprjetajiet billi qagħad biss fuq dak li ddikjara l-HSBC. Ir-rapport tal-Awditur jgħid hekk. Fl-opinjoni ta' dan l-uffiċċju dan wassal għal nuqqasijiet serji fil-proċessi tan-negozjati u affettwa b'mod negattiv il-pożizzjoni tal-Gvern fin-negozjati. Saħansitra r-riżulta li wara żjara fuq il-post minn nies tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kien espress tħassib dwar l-istat li kien jinsab fih il-bini. F'rapport tan-negozjat intqal li kellu jsir xi xogħol li laħaq bejn $300,000 u €350,000. Iżda id-Dipartiment tax-Xogħol u l-Infrastruttura ikkwota ċifri li jaqbżu $640,000. Quddiem dan kollu d-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Artijiet insista li l-HSBC kien qed juża l-bini sa ftit qabel bdew in-negozjati u għalhekk kienu f'kundizzjoni tajba li setgħu jibqgħu kif inhuma. Iżda il-verità kienet li anke l-Gvern irrikonoxxa li kellu jkun hemm xogħol estensiv. Xogħol li saħansitra beda f'Ottubru 2012 u spiċċaw wara Ġunju 2014. Biex skont l-Awditur Ġenerali anke l-kwistjoni tal-għaġla u l-ħtieġa ta' bini malajr ġiet fix-xejn. Fl-opinjoni tal-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali, in-nuqqas ta' din il-ħtieġa bażika u ovvja ikkostitwixxa difett sinifikanti fil-proċess tan-negozjati li kkundizzjona b'mod kritiku u negattiv il-pożizzjoni tan-negozjar tal-Gvern. Dan in-nuqqas serju ġie rifless fit-tħassib tas-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għall-Finanzi, l-Ekonomija u l-Investiment li sostna li dan l-iżball proċedurali kien se jirriżulta fi transazzjoni bi prezz ogħla. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali qis dak affermat mis-Segretarju Permanenti bħala validu, bin-negozjati jibqgħu żbaljati irrispettivament minn kwalunkwe miżura korrettiva li setet tittieħed. Iżda Jason Azzopardi u l-eks Prim Ministru Gonzi baqgħu għaddejjin. Dan u dak tal-art tal-Lowenbrau f'Qormi, it-tnejn rapporti ppubblikati ftit jiem qabel il-Milied, ikkundannaw bl-aħrax it-tmexxija ta' Jason Azzopardi.